L-idea kienet li timbena lukanda ġdida kull sena. Iżda tant it-turiżmu f'Għawdex qed jisbuq kull aspettattiva u kull xahar ikun aqwa minn ta' qablu li għaddej xogħol bla preċedent biex sal-aħħar tas-sena jkunu bnew u bdew jilqgħu n-nies fihom 3 lukandi ġodda. Qegħdin nitkellmu dwar il-Quaint Boutique Hotels li sa issa hemm waħda fin-Nadur u fix-Xewkija. L-idea huwa li niftu kemm nistgħu malajr biex ikollna l-positioning tagħna bħala boutique hotel ġol villaġġ u deċidejna li niftu 3 f'daqqa. Frank Spiteri, operatur tal-Quaint Boutique Hotels, ilu fis-settur għal dawn l-aħħar sentejn u bis-swit waħda minnhom fin-Nadur spjegalna kif biż-żieda fit-turisti żdiedet ukoll il-kompetizzjoni. F'dawn l-aħħar sentej ix-xogħol tat-turiżmu f'Għawdex qed jiżdied. Dik qed turija bin-numri li hawn ukoll minn domanda li hawn nies ukoll qed jiftu lukandi ġodda. Iż-żieda tfisser ukoll li turisti differenti ifittxu tipi ta' akkomodazzjoni differenti. U l-fatt li dawn il-lukandi huma fil-qalba tal-villaġġ jaġevolaw dak li normalment ikun qed ifittex it-turist, it-tradizzjoni u l-ħajja tal-lokal. Fil-waqt li stqar li l-prospetti għalli ġej jidhru tajbin, Spiteri nnota s-suċċess u rekords ta' turisti li żaru l-gżira ta' Tletoljiet għall-Karnival li għadda. Jien li ngħid is-sena iktar turisti ġejjin għall-Karnival ta' Għawdex li minnu stess huwa sinjal pożittiv ħafna għax id-domanda mingħand il-Maltin dejjem kienet u dejjem tibqa' u ma dik li tara turisti ġejjin għat-tappost ta' Għawdex għall-Karnival qiegħda sinjal tajjeb. Bħalissa dej ix-xogħol fuq 3 binjiet ġodda. Waħda fis-Sannat li waslet fi stadju avvanzat u mistennija tkun lesta sa Ġunju li ġej, Fajn Silem biex xogħol mistenni jkun lest 3 xhur wara u oħra fl-Imġar li wkoll mistennija tkun lesta sal-aħħar ta' din is-sena. Il-mira tat-turisti għandna 2, l ħaġa għandna il-Malti li huwa turist tajjeb dejjem. U għandna dak it-tip ta' turist li jiġi Għawdex biex jesperjenza l-Għawdex, jiġifieri biex ikun ġol qalba tal-villaġġ, jmur faċċata jieħu l-pastizzi, jmur ġol każin tal-banda jintaqa' ma' tan-nies tal-villaġġ. Dak hu l-idea. Idea li mir-rispons li qed jirċievu anke dak online jidher li qed tintoġob. Aspett li wkoll xprunhom biex qed jaspiraw biex fis-snin li ġejjin ikollhom boutique hotel ġo kull villaġġ Ċawċi.